Wara aktar minn 100 sena tiddomina fil-Marsa, il-Knisja Parrokkjali tat-Trinità Qaddisa li titmexxa mill-Patrijiet Kapuċċini kellha bżonn restawr estensiv tal-faċċata. Ix-xogħol ġie kkoordinat mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni. Il-perit Audrey Ann Bonici qalet li wara li sar stħarriġ tekniku u nkisbu l-permessi meħtieġa, inħarġet sejħa pubblika l-offerti biex intażel kuntrattur li wettaq ir-restawr. Spjegat li x-xogħol beda b'tindif estensiv. Minħabba il-post ta' din il-Knisja daqshekk tant qrib il-port u anke arterja prinċipali, il-qoxra Sewdanija ħabditna mhux ħażin, kellhom isiru l-impakki diversi drabi biex forsi tirtab naqra u rnexxinna naslu sal-livelli li xtaqna, imma għall-inqas issa hekk qiegħda kif xtaqna. Sar ukoll tikħil, sar ukoll ir-restawr tal-istatwi fuq din il-faċċata u fuq l-arloġġi u anke fuq l-aperturi tal-injam u anke fuq il-gradi tal-metall. U sar anke ħafna xogħol fuq il-kampnari li kienu deterjorati mhux ħażin. Fi żjara fi tmiem il-proġett, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici faħħar ix-xogħol li sar u rringrazzja l-ħaddiema involuti. Dr. Bonnici kummenta li restawr bħal dan mhux biss jagħti ħajja ġdida lill-bini storiku daqshekk prezzjuż, iżda isaħħaħ ukoll l-identità kulturali u spiritwali tal-komunità. Kompla jgħid li dan huwa investiment fil-wirt lokali li se jibqa' jġib frott għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-Knisja Parrokkjali tat-Trinità Qaddisa fil-Marsa bdiet tinbena fl-1909 u saret parroċċa 4 snin wara. Il-parroċċa li titmexxa mill-Patrijiet Kapuċċini tħaddan madwar 3350 parruċċan.